Id-dar suppost li hija r-refuġju ta' dak li jkun, li tidħol u ssib taqlib kullimkien u tinduna li jkunu daħlulek hija xi ħaġa ferm kera. Esperjenza li f'pajjiżna sfortunatament qed jgħaddu minna aktar u aktar familji f'lokalitajiet differenti f'Malta. Infatti Net News fl-aħħar ġimgħat kien ikkuntattjat minn għadd kbir ta' persuni li għaddew minn din it-trawma, fosthom persuni mir-Rabat, Marsa Xlokk, il-Gżira, iż-Żejtun, ta' Sliema u aktar. Fl-aħħar jiem dan l-istazzjon irċieva informazzjoni dwar mewġa oħra ta' serqiet fil-lokalità ta' Taxbix. Kif donnu saret ix-xejra tas-serq f'pajjiżna, persuni daħlu fi blokka ta' appartamenti u żgassaw żewġ appartamenti fl-istess binja. Familji li sfaw vittmi ta' dawn il-ħallelin tkellmu dwar il-qata kbira li ħadu hekk kif daħlu fl-appartament tagħhom u sabu ħerba sħiħa, dar imqalba, amara vandalizzata u flus u dabijiet misruqa. L-istess sorsi qalulna li fl-aħħar jiem appartamenti oħra fiż-żona tal-madwar kienu diġà sfaw fil-mira ta' ħallelin. Dawn kienu l-aħħar minn sensiela ta' serqiet f'lokalitajiet diversi, b'ħallelin li qegħdin kull ma jmur jirfinaw il-metodoloġija tas-serq minn djar abitati u bir-riżultat li qed tiżdied aktar il-biża' ta' residenti fi bliet u rħula madwar Malta.